Il-band Tribali magħrufa l-ħsejjeż distintivi ta' ritmu mużikali qed hija l-kunċert waqt il-Festival tal-Earth Garden fit-tmiem il-ġimgħa. Peter Paul Galea qal il-band qed taħdem ukoll fuq album ġdid, l-Alka, il-ħames wieħed għalihom. Però nżommu f'moħħna wkoll il-live shows. Ġifieri t-tip ta' music li nikbu aħna we try to make sure li meta nippreżentawha live in-nies ħajħossu dil-vibration u dil-enerġija partikolari. Fil-fatt fix-shows tagħna aħna rinomati ħafna li n-nies jidħlu jisu fi trance partikolari ta' enerġija pożittiva. Antoine Caruana li ma' Peter Paul kien wieħed mill-membri oriġinali tal-grupp li ilu mwaqqaf mill-bidu tas-snin 2000 qal li bħal modija ta' żmien anki l-mużika ta' Tribali evolvit ma' żminijiet u ddakret minn elementi teknoloġiċi li komplew jikkumplementaw instrumenti etniċi u indiġeni. Ikonna udjenzi, dawk in-nies li kienu jmorru il-parties biss u bdew jiġu l-kunċerti, bdew iġibu l-missierhom u tfal magħhom u kollha jisfnu fl-istess. Dik hija xi ħaġa li nibqgħu niftakaru naħseb u jgħidulna ma'kom biss nesperjenzaw xi ħaġa hekk. Il-kunċert ta' Tribali se jsir nhar il-ġimgħa jum festa pubblika f'Taqali. U waqt il-kunċert, Tribali ser ikun qed jinterpreta mużika mill-albums moddija u mill-album ġdid.